Merħba, illum flimkien se mmorru għal-avventura ġewwa Ħalxuxa permezz tal-ktieb li jismu S-Saram tal-Lippu Naffar. Kitba ta' Ġanit Mallija b'illustrazzjonijiet ta' Dejandra Xikluna, pubblikazzjoni ta' BDL. Fir-raħal ta' Ħalxuxa, ir-razzett ta' Ġanni l-Bidwi kien magħruf ma' kulħadd. Kien jinsab fit-tarf tar-raħal u kellek timxi mixja twila mhux ħażin. Jekk rid tisservi ħaxix u frod bnin jew bajt frisk fuq il-mejda tal-ikel, b'xirja minn Ġanni ma kontx toħroġ diżappuntat. Ngħiduha kif inhi, minkejja li għandu din il-fama mar-raħal kollu, Ġanni ħabbriklu mhux ftit. Ħalli għalih jaħdem kuljum bla qiegħda miż-żernieq sal-qabex u t-tnikkir ma kienx jaf x'inhu. Xejn inqas il-mara tiegħu Nena li barra li kienet tagħti daqqatit fil-ħidma ta' kuljum tar-razzett, kienet koka prima. Malli jasal nofsinhar, l-irwejjaħ li joħorġu mill-kċina tagħha kienu jaqsmu qalb kull min jgħaddi mill-inħawi. Bħalma kienet tagħti l-attenzjoni xierqa lit-tisjir ħalli żewġa Ġanni jsib dejjem platt tajjeb u bnin qudiemu, Nena kienet tieħu ħsieb tindokra l-annimali tar-razzett. Dawn qatt ma baqgħu żaqhom vojta għaliex Nena kienet mara b'qalb tad-deheb u taħseb f'kulħadd. Ma rridux ninsew li s-suċċess tar-razzett kien grazzi għalihom ukoll. Fir-razzett ma kienx hemm annimal wieħed jew tnejn biss għaliex il-familja tal-bejjem kienet kbira mhux ħażin u kull ma jmur dejjem tkompli tikber. F'dan il-post kienu jgħixu żwiemel, żieqes, bniek u żrameġ, tiġiġ, ħamiem, mos u naċ. Barra minn hekk ma ninsewx iż-żnażan, in-nemel u n-naħal li minkejja ċ-ċokon tagħhom kienu jagħtu l-kontribut siewi tagħhom ukoll. Personaġġ interessanti ħafna fir-razzett kien Lippu Naffar li ħinu kien iqattaw f'waħda mill-ħafna liqi ta' Ġanni. Lil Lippu kont tista' tilmħu mill-bogħod libes qmies kollha kaxxi blu u qalzit tal-ġins kemm xejn kbir għalih. Xemx jew xita dejjem ixitt il-kappell tat-tiben li xi darba kien ta' Ġanni. U kien verament kbur li jilbes il-kappell ta' sidu għaliex għalih dan kien ġest importanti u ta' onur. Xogħol Lippu kien li joqgħod dritt xema, josserva kull ma jseħħ fir-razzett u fl-inħawi tal-madwar. U kien ikun jaf kollox fuq kulħadd għaliex mhux storja waħda biss kien jisma'. Biss kien ikun jaf x'ikun għaddej fir-razzett mill-annimali stess u x'qed iseħħ fir-raħal mix-xerreja ta' Ġanni. In-nies ta' Ħalxuxa ma kinux neqsin mitpatpit fuq il-proxmu, għalxejn kien jippriedka l-kappillan għax il-sienhom kien jaqta' iktar minn sikkina. Lippu kien jagħtihom il-ħarsa biċ-ċira. Hekk kif kien jisma' xi ħaġa li ma kinitx iddoqq għal widnejh. Din il-ħarsa kien jirriserva wkoll biex iwerwer lil min ma kellux intenzjonijiet tajba lejn ir-razzett. Bħal ngħidu aħna meta xi jasafar li jpassu kienu jippruvaw inaqru mill-frott tal-għelieqi. Lilin mill-ħarsi kraħ tiegħu, in-Naffar kien verament twajjeb. U kien maħbut mhux ftit mill-annimali tar-razzett għaliex kellu karattri ferrieħi u ċajtier. L-istejjer u rakkonti tiegħu kienu jinżlu għasel mal-annimali. U xi ngħidu għaċ-ċajt. Kien veru jaf irrakkontah u ma jħalli l-ebda dettal importanti barra. Ħalli għalih għal-fekruna ċettina kemm kienet iżżowżaqqa bid-daħ meta Lippu kien jirrakkonta xi praspura minn tiegħu. Kienet ta' spiss tgħid li Lippu jaf joqtol lin-nies bid-daħk. Apparti li kien ferrieħi, Lippu Naffar kien moħħirrieħ. Ras Lippu kienet mimlija tiben u ħuxlief u mhux l-ewwel darba li kien jidħol f'xi praspura tinkiteb ruħu b'ġismu. Mal-annimali tar-razzett, in-Naffar kien magħruf għal mod pożittiv li bih kien ħares lejn il-ħajja, minkejja li kien jaffronta l-elementi tat-temp waqt xogħlu, kemm jekk xems tiżreġ u kemm jekk xi taqlil. Tinsew qatt dejjem taħsbu fil-pożittiv. Dlon kien jgħidilhom meta jsib ruħu f'nofs kobba mħabbla. Biex inkunu għedna kollox, Lippu ma kienx xi espert tal-kobob imħabbla, imma qalbu kien jagħtihilek. In-nuqqas ta' esperjenza tiegħu ħareġ biċ-ċar meta hu stess sab ruħu f'burraxka. Min jaf x'kienet hux din il-burraxka li sab ruħu fiha.
l-ippu tagħna. U min jaf min għejnu, tejtejnu sabu l-annimali li ju tant kien iferraħ biċ-ċajt tiegħu. Huwa importanti li l-ħbib tagħna ngħinuhom ukoll meta jsibu ruħhom f'diffikultà, jew nsibuhom biss meta nabtit niċċajta u nitqu u nkunu ferħanin. Għal darb'oħra,